Honorevole Ministru, Sur President, Sinjuri, il-pandemija ħallit impatt u effett kbir b'mod dirett fuq il-Co-Cathedral ta' San Juan. Naturalment kulħadd jaf minn xi għaddejna anki aħna u Malta meta nagħlaq l-ajruport u allura ma ninsowx illi l-maġġoranza tal-viżitaturi għalkemm għandna ħafna Maltin illi jiġu jżuru dan il-post huma turisti. U allura kellna tnaqqis qawwi mitħul ta' dan il-sors. Madankollu il-Co-Cathedral xorta baqa' dej bl-investiment, bil-konservazzjoni, bil-restawr, għaliex fil-waqt illi hawnhekk dan il-post kien magħluq għall-viżitaturi, però bqajna għaddejjin biex inkomplu niskopru irkejjen f'dan il-Co-Cathedral ħalli għadha bitada ikunu huma aċċessibbli wkoll għall-pubbliku b'mod ġenerali, inkluż ħalina l-Maltin ukoll. Għalhekk dan il-Memorandum of Understanding ma setax ġi f'mument aktar opportun. Issa li rġajna bdejna niftħu il-pajjiż tagħna, l-postijiet tagħna, il-postijiet fejn jistgħu jmorru l-viżitaturi u anke jistgħu jesperjenzaw forsi b'dak b'inqas nisma' dwarhom ir-rikkezzi ta' dawn il-postijiet. Naturalment ħajndumu ftit ma niġu għall-numri li konna mdorrijin bihom, però dan il-memorandum, dan il-ftehim, permezz tiegħu il-Co-Cathedral se jkollu iżjed viżibilità permezz tal-marketing pereżempju, kif ukoll għall-ewwel darba l-possibilità illi jkun hemm biljett illi bih wieħed jista' jkollu aċċess għal iżjed minn post storiku wieħed fosthom il-Co-Cathedral. Nistgħu ngħidu li s-sinerġija bejn il-Fondazzjoni u anki Heritage Malta għalhekk kien wieħed mill-effetti pożittivi ngħid jien tal-COVID f'pajjiżna. Irrid insemmi wkoll l-inizjattiva tal-passaport kulturali illi huwa illi hija idea tajba ħafna illi minnu se jibbenefika wkoll il-Co-Cathedral fis-sens illi se jżid il-possibilità kemm għat-tfal u kemm għall-kbar biex ikun hawn iżjed viżitaturi. Però nibqgħu saqajna mal-art illi għalkemm se naraw tnaqqis u għalkemm sar aġġustament anke fil-ħlas ta' dħul, xorta waħda għandna bżonn ninvestu iktar għaliex it-tnaqqis mhux se jagħmel tajjeb għall-ammont finanzjarju li nkunu sofrejna. Però nixtieq li nagħlaq fuq nota pożittiva illi rridu nħarsu l-quddiem b'ottimiżmu. Kull ftehim huwa riżultat ta' komunikazzjoni effettiva bejn iż-żewġ naħat u jiena hawnhekk f'isem l-Arċisqof Charles Cicluna li qiegħed nirrepreżentawhom illum nawgura li din il-komunikazzjoni bejn il-Gvern u l-Knisja tkompli tissaħħaħ fil-livelli kollha għal ġid ta' kulħadd. Iżda b'mod partikolari għal ġenerazzjonijiet ta' warajna illi se nkunu qegħdin nħallulhom patrimonju imprezzabbli biex jitgawda minnhom ukoll. Tassew kif inhu l-motto tal-Heritage Malta se nkunu qegħdin nagħtu futur lill-passat tagħna fil-konkret permezz ta' dan il-Memorandum of Understanding. Nagħlaq billi nirringrazzja f'isem l-Arċisqof lill-Ministru Herrera u lill-membri kollha tal-Fondazzjoni kif ukoll il-President u l-kull min kien involut f'din l-inizjattiva. Nixtieq nrotħajru wkoll lil Wilfried Buttigieġ, il-President, kellna relazzjoni tajba ħafna matul is-snin u ħadem ħafna matul is-snin u nawgura wkoll li jkompli fil-passi tiegħu u jibni fuq il-suċċessi tiegħu lil Monsignor Professur Emanuel Aġus illi sejħu l-Presidenza fl-aħħar ta' dan ix-xahar. Grazzi ħafna.